L-Europarlamentari Laburista Josien Cutajar tkellmet dwar il-mod sfaċċat ta' kif il-Partit Popolari Ewropew li minnu jagħmel parti l-Partit Nazzjonalista qed jimbutta dibattitu dwar pajjiżna għal skopijiet partiġani. Dan sar b'mod evidenti jekk kif lejliet id-dibattitu l-ewwel saħqu li m'għandux ikun hemm dibattiti fuq pajjiżi partikolari għax ma ridux dibattitu fuq il-Greċja, imma kif dan id-dibattitu ġie konfermat bidlu n-narrattiva u daħlu dibattitu fuq Malta biex jiskurjaw punti politiċi. Filwaqt li qalet li l-ħidma f'dan il-qasam ma tispiċċa qatt, stqarret li l-avvanzi ta' pajjiżna għandhom jiġu rikonoxxuti u riżoluzzjoni fuq pajjiżna qatt ġusta jekk din isseħħ b'mod partiġan. Intant l-Ewroparlamentari Sajru Senġerer innota kif għall-Partit Popolari Ewropew huwa inaċċettabbli li jiġu diskussi nuqqasijiet serji ta' gvern immexxi minn partit li jifforma parti mill-istess Partit Popolari Ewropew. U għafakkar kif il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen stess faħret lil Malta u qalet li din qiegħda fi triq it-tajba. Id-Direttur Eżekuttiv tal-Europol ikkonfermat il-kooperazzjoni eċċellenti bejn l-awtoritajiet Maltin u l-Europol fl-investigazzjoni dwar il-każ tal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Sqar dan l-Europarlamentari Sajru Senġerer wara mistoqsija li għamel dwar it-tarba l-appoġġ mill-Gvern meta bdew l-investigazzjonijiet fl-2017. Mill-mistoqsija ta' Enġerer ħareġ li l-Europol għadha involuta f'dan il-każ e kif għadhom qed jittelgħu jiġdu uffiċjali fih dana filwaqt li numru ta' persuni jinsabu arrestati brabta mal-każ u oħrajn qed jidhru quddiem il-ġustizzja. Huwa rringrazzja lil Europol u saħaq li din il-kooperazzjoni hija kruċjali biex l-Ewropa telep il-kriminalità organizzata.